sposare quanti più voglia risposta che io non faccio stampa se generali aħna per affakir kikun nifas zafuqo fjum il-Haddiem uwa il-trend il-ġtini il-għadriet il-xol prekari il-xol ġifini li mux il-ma jkun fiskun per eżempju l-dar osma li fejta jinsistu per eżempju uwa anki cleaners per eżempju security guards fejn emma kultu minnu mi kollo umma pjegħat jisħan sempre pala self-employed dan uwa l-mod kif min jimpiega id-durma l-liġi biex jħallas l-inqas possibli lil-dawn l-impiegati u meta jidirlu ikun jista' ikkaċċihom u jneħħihom millu malada. Għaldax tkun imqabbad bħala self-employed m'għandekx il-garanziji li għandhom Haddiem oħra. Ħaġa oħra li qed nisku fuqha wkoll hija il-working time directive. Iva jagħmel sens li l-overtime ikun capped għaliex. L-ewwel net biex tevita milli min jimpjega jabbuża minn Haddiem. Għax inti min jimpjega jiġi ħirħas li ħaddem xi overtime, issa mhux qed nagħti overtime 60 sija fil-ġimgħa. Over and above 60 sija fil-ġimgħa, 70 sija fil-ġimgħa. Illum jum il-Haddiem u Alternattiva Demokratika qed nisqgħu fuq tliet punti. Tliet punti huma iż-żieda ta' xogħol prekarju, pereżempju, security guards, cleaners li jiġu impjegati bħala self-employed, dawn huma l-iktar nies vulnerabbli. Għaliex? Għaliex m'għandhomx id-drittijiet li aħna nieħdu for granted. Dawn jistgħu jitkaċċew minnhom malada. Hemm bżonn naraw x'nagħmlu bħala policy, bħala politika biex dan it-tip ta' abbuż jieqaf. It-tieni punt, child care centers. Child care centers għal nies, ħafna nies, li jkollhom bżonn iħallu it-tfal f'post sikur, f'post adattat, waqt li jħorġu jaħdmu biex jaqgħu lejxin tagħhom. Hemm bżonn enfasi aktar fuq dawn it-tip ta' servizzi. Servizzi li f'Malta għadna fil-bidu net tagħhom, mentri f'pajjiżi Ewropej huma ħafna aktar sviluppati. Anki f'pajjiżi Ewropej fejn għandhom social standards, standards soċjali għoljin, bħall-Iżvezja pereżempju. Għandna nimmiraw għal dawk it-tip ta' standards. U t-tielet punt huwa l-overtime. U ħafna ħaddiema li ħossuhom imġelin jagħmlu l-overtime, hemm bżonn naraw kif inħadmu l-Working Time Directive f'Malta. Hemm bżonn naraw kif min jimpjega ma jabbużax minn nies u jżommhom overtime għal ħinijiet esaġerati. Hemm bżonn naraw ukoll kif jekk min jimpjega għandu bżonn in-nies jaħdmu jimpjega nies ġodda, joffri xogħol lil iktar nies, mhux jabbuża mill-impjegati li diġà għandu.